Meta nersqu lejn il-kelma tal-Alla, rridu niftakru illi qegħdin quddiem xi ħaġa li hija ħafna akbar minna. U allura forsi waħda mit-tentazzjonijiet fina li tiġi preżentata lilna mingħajr ma nindunaw hija li meta nisimgħu episodju tal-Iskrittura ngħidu iva danna fuq kemm il-darba ħandumu nisimgħuh, kemm il-darba ngħidu din il-ħaġa, speċjalment fil-liturġija tal-kelma waqt il-quddies. U hemmhekk diġà ix-Xitan ikun serqilna iż-żerrija tal-kelma. X'il-kelma hija bħal żerrija imma li għandha potenzjal kbir li tikber. Meta jiena nagħlaq qalbi għall-kelma, allura din il-kelma ma tistax tħalli il-frott mixtieq illi il-profeti anki ifissruha bħax-xita li tinżel u waqt li tinżel se tħalli l-effett tagħha. U allura tajjeb illi anke qabel ma nibdew niftħu l-Iskrittura, l-ewwel nagħmlu ħin ta' talb nitolbu l-Ispirtu sabiex ikkebbes il-qalb tagħna, sabiex idawwar il-moħħ tagħna, ħalli l-kelma li nisimgħu ma tkunx kelma hekk bħalma nkunu qegħdin naqraw xi romanz jew xi ktieb ieħor, imma l-kelma tkun verament esperjenza ta' Alla fil-ħajja tiegħi. U allura l-atteġġament anki tal-umiltà quddiem il-kobor tal-kelma ta' Alla. Il-kelma ta' Alla kif għedna hija ħafna akbar minna u tkun supervja kbira jekk aħna ngħidu li din il-kelma aħna nafuha ma ninsewx illi għandna tant studjużi tal-Iskrittura illi iddedikaw il-ħajja kollha tagħhom jistudjaw xi drabi anki sempliċiment kelma waħda biss fl-Iskrittura u fl-aħħar ta' ħajjithom jgħidu għadna ma nafu xejn. Ġifieri kemm tkun supervja jekk jiena ngħid jiena naf dal-episodju. U allura anke bħala għajnuna għal qari tal-kelma ta' Alla, la darba aħna naqraw it-test jekk jista' jkun naqraw aktar minn darba wkoll nibdew nimmarkaw il-kliem li laqatna, il-kliem li jirrepeti ruħu għax il-fatt illi kelma tirrepeti ruħha fl-istess silta sinjal li tkun kelma importanti, nimmarkaw il-verbi Ġesu waqaf, Ġesu qal, Ġesu siket, dawn huma kollha movimenti illi l-kelma tippreżentanna sabiex tenfasizza partikolaritajiet fil-ħajja tal-personaġġi speċjalment dawk ta' Ġesu li l-kelma tippreżentanna. Waqt li nagħmlu dan imbagħad forsi jkollna bżonn anke ta' kummentarji tajjeb illi ninvestu f'kummentarji tajbin li jgħinuna napprezzaw aktar iż-sbuħija tal-kelma għaliex xi drabi mhux dejjem ikun daqshekk faċli biex nifhmu ċertu testi tal-Iskrittura, imma l-kummentarji jiftħulna aktar dawl fuq il-qari li nkunu qegħdin nimmeditaw fuqhom. Fuq kollox l-interpretazzjoni tal-kelma kif tagħtina l-Knisja. Tajjeb li ngħidu illi xi wħud biex ma ngħidux ħafna tal-ereżiji bdew b'intenzjoni tajba, imma dan kien ir-riżultat ta' qari żbaljat, interpretazzjoni żbaljata tal-kelma ta' Alla. U allura l-interpretazzjoni tal-kelma ma tkun biss dak li jidher li jien, imma l-interpretazzjoni tal-kelma ta' Alla irridu narawha dejjem fid-dawl ta' dak li tallimna l-Knisja. U ngħidu dan għaliex kienet il-Knisja illi tatna l-kelma ta' Alla, kienet il-Knisja illi ddeċidiet li huma dawk il-kotba li huma ispirati li għandhom lil Alla l-imbierek bħala l-awtur ewlieni tagħhom. Hekk aħna nippreparaw ruħna għal dan ir-rigal kbir li qed tagħtina l-Knisja il-ħadd iddedikat lill-kelma ta' Alla, nitolbu l-Mulej li jagħtina l-erf tiegħu, id-dawl tiegħu u l-ħeġġa ħalli il-kelma ta' Alla tkun verament xi ħaġa illi nożżuha ta' kuljum. Dak li jgħid San Ġilormu fuq kollox illi min ma jafx il-kelma ta' Alla ma jafx lil Ġesu.